Matul is-sena li għaddiet daħlu aktar minn 290,000 telefonata fuq il-linja tal-emerġenza 112. ċifri uffiċjali juru li l-maġġoranza ta' dawn it-telefonati aktar minn 200 u 2000 ma kinux relevanti għall-linja tal-emerġenza. Fil-fatt, jirriżulta li kienu madwar 88,000 jew 30% it-telefonati ġenwini li eventwalment għaddew lil xi wieħed mid-dipartimenti li jieħdu ħsieb dawn il-każijiet. Il-maġġoranza ta' telefonati aktar minn 3/4 kienu dwar natura medika u għaddew għand id-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei. It-telefonati l-oħra għaddew għand il-Pulizija, il-Protezzjoni Ċivili u l-Forzi Armati. Fil-Jum Internazzjonali li jfakkar in-Numru Ewropew tal-Emerġenza, One News tkellem mal-Ispettur mill-Kamra tal-Kmand u l-Kontroll tal-Pulizija, Matthew Gallia, u spjega li kull telefonata li ssir fuq il-112 tiġi mwieġba minn uffiċjal tal-Pulizija, il-imbagħad jgħaddija għand id-dipartiment ikkonċernat skont in-natura tal-każ. Meta tidħol telefonata fuq il-112 ser issir tiġi stabbilita dak li ngħidulu assessment tan-natura tat-telefonata kif ukoll il-lokazzjoni tagħha, uffiċjal tal-Pulizija ħajkun qiegħed jitkellem ma' min iċempel fejn flimkien ħad tiġi stabbilit pjantazzjoni sussegwenti skont in-natura tat-telefonata li tidħol. L-Ispettur spjega li l-uffiċjali kollha li jwiġbu telefonati huma mħarġa biex jaġixxu b'mod kalm u kawt meta jikkomunikaw mal-persuna li tkun ċemplet. Aħna b'mod kalm u mill-aktar mod ordnat u sistematiku nistabilixxu l-affarijiet fil-waqt li nagħtu l-assikurazzjoni lil persuna li tiċċempel li persuna oħra uffiċjal imma wara kollox persuna bħala qed jassistiha fil-mument tal-bżonn u nibqgħu fuq il-linja mal-koller ma' min isejjaħ kemm hemm bżonn sakemm tiġi rriżolta s-sitwazzjoni. L-Ispettur jistqar li ftit hemm kliem biex jiddeskrivu sodisfazzjon meta uffiċjal jirnexxielu jgħin isalva ħajja jew iżomm bniedem kalm f'mument ta' paniku. Fil-mira li nkunu proactive is l-salvagwardjar tal-ħajja, ġifieri li ma tintilifx ħajja u li bniedem aċċident ġie evitat jew inkella contained fl-iktar momenti inizjali tiegħu dak huwa sodisfazzjon indeskrivibbli li bħala nies ta' servizz aħna qegħdin hemm nkunu tajna s-servizz b'mod li evitajna inċident żammejna l-ordni kif ukoll konna hemmhekk f'mument ta' bżonn. It-telefonati kollha li daħlu fuq il-linja 112 is-sena l-oħra ġew imwieġba f'medja ta' 3 sekondi. Għaldaqstant l-appell biex din il-linja tintuża b'mod responsabbli għaliex telefonata li ma tkunx ta' natura ta' ħajja jew mewt tista' tostakola telefonati oħrajn aktar urġenti. L-appell huwa li l-112 titħalla għal mumenti ta' bżonn immedjat kif ukoll gravi, allura qed niftehmu fejn bniedem għandu sitwazzjoni ta' medika jew sitwazzjoni ta' crime in progress għaddej dak il-ħin. Jeżistu numri oħra alternattivi fejn wieħed jista' jiċċekkja għarfien fuq kont jew inkella biex jiċċekkja bħala direttorju il-112 mhuwiex għal dan il-għan.